Il-kumpanija JS The Mac Combined Industry ilha topera f'pajjiżna għall-aħħar 30 sena u fil-preżent timpjega magħha 140 ħaddiem. Fosthom ħaddiema żgħażagħ u ħaddiema li kienu jaħdmu t-tarzna taħt it-tmexxija żagħżugħa tad-direttur Joseph The Mac. Waqt żjara fil-kumpanija, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-investituri Maltin huma kapaċi jagħmlu suċċess daqs l-investituri barranin li operaw f'pajjiżna. Qal li din il-kumpanija hija simbolu ta' kif negozju żgħir b'determinazzjoni u pariri professjonali jista' jikber. Hija success story fejn għandek 140 ħaddiem, ħafna minnhom diġà kellhom esperjenza jaħdmu d-dokkjat eċetera, illi il-kontratt tax-xogħol tagħhom mhuwiex wieħed prekarju. Però xorta sar is-suċċess ġifieri kemm huwa importanti dak li jgħid il-Partit Laburista. Il-kondizzjonijiet u d-dinjità tal-ħaddiem tibqa' tiġi rispettata fuq il-post tax-xogħol. U mhux kif qed jisir bħalissa il-gvern qed iħalli u jittollera li l-dinjità tal-ħaddiem tiġi imkasbra. Il-mexxej Laburista qal li l-gvern ġdid se jkun qed jaħdem fuq 3 prijoritajiet: it-tnaqqis tal-burokrazija, it-tnaqqis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma u tas-service charge li hija taxxa fuq ix-xogħol. 3 diffikultajiet li qed ħabtu wiċċhom magħhom in-negozji u li kienu identifikati minn 3 kumpaniji kbar f'pajjiżna, it-Tolly, it-Trelleborg u l-Brandstatter. Bidu naraw li kumpaniji bħal dawn mhux biss fuq livell nazzjonali, lokali, manka fuq dak internazzjonali jkunu iżjed kompetittivi u allura l-gvern irid jassigura illi jagħti l-għodot bżonn jużi biex kumpaniji bħal dawn jibqgħu jagħmlu suċċess li jagħmlu tul dawn l-aħħar żminijiet. B'referenza għal manifattura ta' din il-kumpanija ta' ħadid, alluminjum u ħġieġ fost oħrajn, Joseph Muscat qal li jeżisti nuqqas ta' snajja li se jkompli jikber bl-għeluq ta' tarzna. Qal li jeħtieġ li jkun hemm aktar investiment biex jerġa' jingħata taħriġ lil ħaddiema fis-snajja biex jikbru l-possibiltajiet ta' impjiegi u jsir investiment f'ħaddiema żgħażagħ. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista James Piscopo u chairperson tal-Business Forum tal-Partit Laburista Marlene Mizzi. U żjara tal-lum hija xhieda ta' impenn li għandu l-Partit Laburista kemm għandu għal-qalbu n-negozju kemm ħajati importanza lin-negozju li huwa s-sinsla tal-ekonomija Maltija.